Waqt li l-kumpanija Vitis kienet qed tirreġistra djun kbar mill-operat tal-isptarijiet Maltin, il-kap tagħha Ram Tumuluri talilu nnifsu bonus ta' 5 miljun euro. Jirriżulta li l-pagament ta' din iċ-ċifra inkredibbli għadda għand Tumuluri fit-tielet sena wara li l-Gvern Malti bih l-isptarijiet, kif din il-klawżola kienet inkluża bħala parti mill-kuntratt iffirmat mill-Gvern Laburista mal-Vitals. Fl-istess sena Vitals ħadu 75 miljun euro biex imexxu 3 sptarijiet Maltin, fl-istess waqt li rreġistraw spejjeż ta' 94 miljun euro u telf ta' 18 miljun euro. Dan kollu kien żvelat lil Gazzetta Malta Today minn sorsi li raw dan id-dil. Ftit żmien biss wara li Tumuluri ħadawn il-famużi 5 miljun euro, Vitals biet il-konċessjoni tal-isptarijiet din id-darba lil Stuart Healthcare. Dawn tal-aħħar is-set jiddikjaraw li qed isibuha diffiċli jsibu tarf tat-taħwit finanzjarju li bih kienu qed jitmexxew l-isptarijiet taħt Vitals. Dan hekk kif il-kumpanija Vitals li dwarha nafu ftit li xejn kienet topera bi strutturi offshore komplikati, inkluż permezz tal-kumpanija Bluestone Investment reġistrata fil-British Virgin Islands, pajjiż li huwa meqjus bħala tax haven. U fil-waqt li s-sidien Pakistani ta' Vitals kienu qed jiddikjaraw djun kbar u telf fl-operat tal-isptarijiet Maltin, fl-istess ħin kienu qed jippruvaw jiksbu konċessjoni simili fin-Norveġja għall-operat ta' proġett ta' enerġija rinnovabbli. Jirriżulta li biex jagħmlu dan huma kienu qed jużaw flus pubbliċi Maltin mogħtija lilhom biex imexxu l-isptarijiet. Dan apparti li ddikjaraw li l-konċessjoni tal-isptarijiet Maltin kellha valur ta' 2.8 biljun euro. Fl-isfond ta' dan it-taħwit kollu, l-isptarijiet Maltin baqgħu bla investiment li suppost kellu jsirilhom bl-aktar każ spettakolari ikun l-isptar Salluqa li qed jaqa' biċċiet. U għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija għaddej b'kawża fil-qorti fejn qed jitlob li l-kuntratt jiġi xolt u l-isptarijiet jirritornaw għand il-poplu Malti wawċi.